Għal darb'oħra l-kap tal-Oppożizzjoni jerġa' jiżloq fin-niexef dwar il-pariri legali tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Simon Busuttil qal li se jressaq emendi għall-avviż legali dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment wara li l-Gvern ippubblika l-avviż legali li l-kontenut tiegħu kellu l-barka tal-Kummissjoni Ewropea. Is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici fisser kif avviż legali ma jistax jinbidel permezz ta' emendi imma jista' biss ikun revokat. Dan skont liġi li la fisseħ mill-1975. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal xi ħaġa li ma sax tagħmilha. Qal li ħajpreżenta emendi fil-Parlament biex nemendaw l-avviż legali li għadu kemm ħareġ jumejn ilu. Dik hija xi ħaġa li ma tistax tagħmilha. Hemm liġi li hemmhekk mhux jien għamilta, il hemmhekk minn 1975 wara 25 sena ta' gvern kienu jużaw huma issa nużaw aħna li tgħid ċar din il-liġi Article 24 sab Article 2 illi l-Oppożizzjoni ma tistax mhux tajt li tista' tirrevoka, titlob għat-tnaħħija tal-avviż legali, mhux li temenda. Dan sostnieħu wkoll id-dekan tal-Fakultà tal-Liġi tal-Università ta' Malta l-Professur Kevin Aquilina fejn stqar li dan ma jistax isir. Li ħarġu permezz ta' avviż legali dwar iċ-ċittadinanza jistgħu jiġu biss annullati imma mhux mibdula għaliex il-liġi llum il-ġurnata tipprovdi biss li dawn jiġu annullati. Hemm artiklu fil-att dwar iċ-ċittadinanza ta' Malta, ċittadinanza Maltija, l-artiklu 24-2 illi jipprovdi li dawk ir-regolamenti jistgħu jiġu annullati imma mhux mibdula. Is-sitwazzjoni kienet tkun differenti li kieku qed titkellem fuq xi liġijiet oħrajn illi jaqgħu taħt l-att dwar l-interpretazzjoni għax l-att dwar l-interpretazzjoni jipprovdi kemm għar-revoka ġuri għall-annullament, kif ukoll għal tibdil ta' dawk ir-regolamenti, iżda fil-każ in kwestjoni daw jaqgħu taħt l-att dwar iċ-ċittadinanza Maltija li jipprovdi biss għal. Din mhix l-ewwel darba li l-kap tal-Oppożizzjoni jieħu falsa stikka f'każi fejn jirreferi għal pariri legali. L-istess għamel ftit tal-jumilu meta baqa' jinsisti li jekk ikunu fil-Gvern kien se jirtira ċittadinanza ta' dawk li jiksbuha permezz tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Iżda esperti legali għamlu ċara li dak li kien qed jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni ma jistax isir, fosthom l-eks dekan tal-Fakultà tal-Liġi, il-Professur Ian Refalo. Il-Professur Refalo qal li ċittadinanza hija materja ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem u ma tistax titneħħa kapriċċjożament kif qed jgħid Simon Busuttil. Huwa jkun daqsxejn stramp li wieħed inkompli jinsisti u jgħid li hemm xi ħaġa ħażina flotja ta' dik iċ-ċittadinanza. Anzi, jiena ngħid li la darba tina l-lotja ta' ċittadinanza hija issa rikonoxxuta anke mill-Ewropa. Tqum diffikultà kbira għall-Gvern sussegwenti li jgħid li jista' jneħħi dik iċ-ċittadinanza meta dak l-aġir ġie rikonoxxut bħala validu u korrett mill-Ewropa stess. Dwar ir-residenza msemmija fl-avviż legali, Segretarju Parlamentari Owen Bonnici sostna li r-residenza ser titkejjel b'taħlita ta' provi li għandhom jiġu preżentati mill-applikant biex verament juri li għandu konnessjoni ma' Malta. B'dawn il-fatti li jkomplu jiżolaw lil kap tal-Oppożizzjoni, xorta waħda għadu ma jridx jiżvela minn qed jagħtih il-pariri legali.